Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qed jaffaċċja rivolta ġdida fih dan il-partit tiegħu stess, hekk kif fl-aħħar ġimgħat tnieda bojkot assolut kontra t-tmexxija tiegħu minn elementi li huma assoċjati sew mal-establishment nazzjonalista. L-istess forza li għamlitu u mexxietu sal-elezzjoni li għaddiet. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd fil-ħarġa tagħha tal-Ħadd hekk kif spjegat li skont sorsi fil-Partit Nazzjonalista, esponenti magħrufin qed jitkellmu fil-beraħ meta jiġu avviċinati mill-partit biex jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsill li jmiss. Fil-fatt skont l-istess sorsi dan der ċar meta l-membru parlamentari Ewropew u President tal-istess Parlament Ewropew Roberta Metsola użat il-festa ta' Santa Maria Fawdex biex tagħti palata lil Partit Nazzjonalista ħalli jinstabu kandidati simili. Madankollu hawn hija affaċċjat il-korla ta' dawk li assolutament ma jridux jafu bil-partit fi kliemhom sakemm jibqa' hemm Bernard Grech. Dawk li esprimew femtom ma' Metsola Fawdex huma magħrufin li huma qrib sew id-deputat nazzjonalista Chris Said. Ma' Metsola dawn iddikjaraw bla tlaqliq li assolutament ma jridux jikkoperaw mal-partit b'indikazzjoni li qed jimxu ma' struzzjonijiet ċari għax kif huma l-affarijiet għal-jom il-Partit Nazzjonalista spiċċa. Skont is-sorsi tal-Kulħadd dawn l-istess persuni b'dan is-sentiment jiffurmaw ukoll il-klikka li jagħmlu l-ħajja infern lill-eks viċi kap Roberta Rigo, l-eks deputat Mario Gallia u ħafna oħrajn. Fuq dawn il-manuvri, is-sorsi tal-Kulħadd qalu hekk. Eventwalment jispiċċaw jaqtawlu qalbu wkoll il Bernard Grech u bekk jitlaq waħdu mill-pożizzjoni. Dwar Chris Said il-Gazzetta Kulħadd kienet irrapportat kif wara li fl-elezzjoni ġenerali ta' Marzu li għadda telef is-saħħa kbira li kellu għal kandidat il-ġdid tal-X-Borġ huwa kien lest iċedi s-siġġu parlamentari tiegħu sa xahar biss wara. Minkejja dan u kien lest jagħmel dan bil-patt il-kundizzjoni li postu jieħdu ħuħ iżgħar minnu Edward dan tal-aħħar li wkoll għandu ambizzjonijiet politiċi igawdi ċerta popolarità u attwalment hu s-sindku tan-Nadur. Intant 4 xhur ilu l-istess gazzetta żvelat kif Chris Said ma ddejjaqx jistqar li qed iħossu l-tim wara li ma ngħata l-ebda portafol fix-Shadow Cabinet Nazzjonalista. Saħansitra ddikjara li qed iħossu qar minn meta kien hemm Delija Kap li wkoll kien fdaħ portafol importanti avolja kien ikkontestaħ personalment fl-elezzjoni għal kap fl-2017.